Fl-aħħar sigħat il-kontinġent ta' salvataġġ Malti fil-Libja magħmul minn 73 uffiċjal li għaddejjin b'ħidma kontinwa bit-tama li salvaw il-ħajjiet tella 20 ta' iċsma bla ħajja minn qalb it-tifrik f'Derna. Sa tard wara nofsinhar kienu tellaw aktar minn 80 persuna, sfortunatament kollha mejtin. F'intervista esklusiva ma' One News, il-Chief Assistant Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani għalilna dak li sabu ma' wiċċhom l-uffiċjali Maltin mal-wasla tagħhom f'Derna. Fil-ħin li ċempilna lil Pisani tard il-ġimgħa wara nofsinhar kienet għaddej operazzjoni oħra bilan li tiġi salvata tarbija. Hawnhekk hawn devazzjoni sħiħa din imwaqqa l-ilma kaxkar kull ma sab qudiemu karozzi mafġin, karozzi merqin taħt ir-ramel, pontijiet imwaqqajn soqfaw imwaqqajn ukoll. Għalissa waqt li qed inkellmek nistana qegħdin isalvaw tarbija li qiegħda maqbuta ġa zokk tal-siġra li qiegħed indaħħal taħt saqaf fuq imwaqqa u nistana qegħdin jaħdmu taħtu biex jippruvaw joħorġu li din il-tifel minn kif inhu maqbud. Meta spjegalna l-ħidma tal-uffiċjali Maltin fl-aħħar sigħat, is-Sur Pisani qalilna li din kienet maqsuma fit-tnejn, fuq il-baħar u fuq l-art. Tul il-jum ittellaw diversi katavri minn qalb it-tifrik li naddew għand l-awtoritajiet Libjani. Qalilna wkoll li madwar 13 kilometru bogħod minn fejn seħħ l-inċident ġo Derna, it-terapin ġara monta Tkuku Injam li tela fuċ l-ilma u forma dik li ddeskriva bħala gżira żgħira ta' Injam li fija maqbuda bejn 200 u 400 ruħ. Waqt din l-operazzjoni wieħed u għadda tal-Libjani u ipotermja u dajver minn tad-dipartiment kien li niżel għalija u tallaw fil-wiċċ fejn hemmhekk kien hemm it-tabib tal-Forzi Armati u ners tas Civil Protection Department illi jassessjaw dan il-dajver fejn ittella u ttieħed ġewwa l-isptar u mbagħad ġie mogħti lill-awtoritajiet tas-saħħa Libjani. Fil-waqt li serraħ ras il-qraba tal-uffiċjali Maltin kollha li jinsabu qawwijin u sħaħ u siguri, is-Sur Pisani qalilna kif l-operazzjoni tal-kontinġent Malti se tkompli fis-sigħat li ġejjin. Iċ-ċansis li nsibu nies ħajjin qed jonqos il-minuti jekk ma ngħidlekx bis-sekondi. Hawnhekk hawn ħafna rwejja ta' isma. Tantaw il-landslide kienet kbira u r-ramel li kien hawn għadda minn kullum kien letteralment meta ngħidlek tala minn solaru nofsi ma l-ekċi solari, ġifiri kiku tara gallari fejn qiegħed jien bħalissa, il-tili solar tarom bitskuk ġo fihom. Ġifiri l-ilma dak l-oli. F'aġġornament li tal-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri wara konferenza tal-aħbarijiet li kellu l-ġimgħa filgħodu spjega kif il-lanċa P61 tal-Forzi Armati ta' Malta tinsab stazzjonata f'Derna tistenna lill-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili. Huwa spjega kif l-uffiċjali Maltin jinsabu fl-aktar parti mill-quta ta' Derna u l-kuntatt magħhom qed jirriżulta diffiċli peress li waqgħu s-servizzi ta' komunikazzjoni f'Derna minħabba id-diżastru li hemm. Jalla jsibu aktar persuni ħajjin, però minn dak li qed nirċievu anke minn ġewwa Derna jidher li l-aħbarijiet huma koroħ ħafna fejn kontinwament qegħdin ikomplu jsibu aktar u aktar persuni mejtin kemm taħt ir-ramel, kemm taħt it-tajn u anke taħt il-bini li ġarraf sfortunatament dak li ġara. Intant il-kontinġent Malti jingħaqad ma' diversi timijiet oħra minn madwar id-dinja li għaddejjin fi ġlieda kontra l-ħin bilan li jsalvaw il-ħajjiet jew imqar isibu l-mejtin taħt it-tifrik biex tingħatalhom tislima mistħoqqa. L-uffiċjal ta' Nazzjonijiet Magħquda Martin Griffiths qal li dan id-diżastru huwa tfakkira kbira tat-tibdil fil-klima. Ċifri tal-fatalitajiet ivarjaw iżda jidher li sa issa mietu bejn 6,000 u 11,000 persuna. Hekk kif eluf oħra għadhom ma nstabux. In-numru sħiħ ta' ħajjiet mitlufa jista' jitla' sa 20,000 ruħ.